Is-Siġġiewi Football Club Youth Nursery flimkien mal-Fondazzjoni għall-Logħob Responsabbli organizzaw jum sportiv fil-ground tal-istess klabb. L-attività saret ukoll bl-għajnuna tas-Segretarjat Parlamentari għas-Servizzi Finanzjarji, Ekonomija Diġitali u l-Innovazzjoni. Tul il-ġurnata bosta tfal u familji kienu mistednin għal diversi logħob, sports u divertiment. L-uffiċjal eżekuttiv għal promozzjoni għal Fondazzjoni għall-Logħob Responsabbli, Kane Said, saħaq kif l-isport iżomm l-tfal il-bot mill-vizzi tal-logħob. Dan fil-waqt li l-Fondazzjoni qegħdem biex toffri l-għajnuna lil kull min qed jiġġieled mal-vizzju tal-logħob. Aħna l-antana huwa li niġbru fondi mill-gvern, entitajiet varji u setturi differenti tas-soċjetà biex insaħħu ir-riċerka, inkunu ta' spalla għal dawk li jbagħtu mill-vizzju tal-logħob permezz tal-call center tagħna 1777 inħeġġeġ minn hawnhekk lil kull min ibati mill-vizzju biex jagħti telefonata u iwieġeb staff imħarreġ tagħna. Jonathan Vassallo, l-President tan-Nursery fis-Siġġiewi, stqarr kif din in-nursery flimkien ma' skejjel tal-isport oħra f'pajjiżna qed jgħinu sabiex itellgħu il-ġenerazzjonijiet futuri. Aħna minn mindu jkunu 4 snin it-tfal nattirawhom lejn in-nursery tal-futbol, nippruvaw ukoll anka naslu permezz ta' laqat mal-iskola lokali, mal-Kolleġġ San Injazju biex nintroduċu ruħna mat-tfal. U hemmhekk imbagħad nibdew bl-edukazzjoni flimkien mal-coaches professjonali għat-tfal tagħna. Għal din il-ġurnata kien hemm bosta tfal u coaches minn nurseries differenti li ħadu sehem f'bosta sports u attivitajiet differenti. Il-banda San Nikola tas-Siġġiewi stess ukoll għenniet lil bosta preżenti bid-daqq ta' bostanijiet popolari tal-miliet f'marċ li beda mill-pjazza sal-ground. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.